Il-PBS reġa' nstab ħati din id-darba mill-awtorità tax-xandir f'każ ieħor li jikkonferma l-iżbilanċ li qed iseħħ fix-xandir pubbliku fit-tmexxija tal-aħbarijiet fuq TVM u TVM News Plus. L-ilment tal-Partit Nazzjonalista kontra l-PBS kien dwar rapportaġġ tas-sentenza tal-qorti li kien fetaħ il-Partit Nazzjonalista kontra l-istess PBS, sentenza li ikkundannat lix-xandir nazzjonali. Dakinhar, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien indirizza lill-midja iżda fil-bulettin tal-PBS ma xxandar ebda kumment mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Minħabba l-fatt li mill-istatistika li ġiet ippreżentata jirriżulta żbilanċ qawwi bejn il-klips li jittieħdu lil kelliema tal-Gvern u dawk tal-Oppożizzjoni, l-awtorità iddiriġiet lill-Istazzjon Nazzjonali biex jaċċerta li jkun hemm rappreżentanza xierqa fin-numru ta' intervisti li jxxandru matul il-bulettini tal-aħbarijiet. L-awtorità laqet ukoll ilment ieħor tal-Partit Nazzjonalista kontra l-PBS minħabba li dan naqas li jsemmi rapport ta' l-OSCE fil-bulettin tal-aħbarijiet. F'dan ir-rapport kienet saret analiżi minn osservaturi internazzjonali li jkunu mistiedna mill-Gvern Malti biex janalizzaw il-ħidma ta' istituzzjonijiet Maltin fosthom il-PBS waqt il-kampanja elettorali. L-awtorità tax-xandir rat li rapport bħal dan kellu jiġi inkluż fil-bulettini tal-aħbarijiet tal-istazzjon pubbliku. Għal dan ismih il-Partit Nazzjonalista kien rappreżentat mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino. Intant dwar storja relatata mal-avviż legali dwar il-mużika sassjata filgħodu fil-Belt Valletta li iżda ma ġietx rapportata fil-bulettin tal-PBS, l-awtorità ddeċidiet li f'dan il-każ l-istazzjon kellu diskrezzjoni editorjali jekk jirrapportax dan it-tip ta' stħarriġ.